Il-Prim Ministru Robert Abela ddiskuta r-riformi li l-Gvern qed iwettaq u għandu maħsuba fl-oqsma tal-ġustizzja u t-tisjiet tas-sigurtà ma' numru ta' studenti attivi f'aqdiet studenteski. Dan tħabbar fi stqarrija kif ġie spjegat li kien il-Prim Ministru li stieden rappreżentanti minn dawn l-qdiet fil-Berġa ta' Kastilja biex jisma' wkoll minn għandhom proposti li għandhom għal dawn iż-żewġ setturi importanti. Filwaqt li elenka bidliet importanti li saru fl-aħħar snin, il-Prim Ministru fisser kif il-Gvern għandu maħsuba aktar bidliet anke bbażati fuq dak propost fil-manifest elettorali. Ġie rimarkat ukoll li filwaqt li pajjiżna jibqa' wieħed mill-aktar siguri u li r-rata ta' kriminalità hekk kif ikkonfermat minn studji akademiċi baqgħet waħda taħt kontroll, is-soċjetà trid tibgħat il-ħin kollu messaġġ ċar favur imġiba xierqa. Fil-laqgħa rriżulta wkoll kif għadd ta' proposti tal-istudenti għaddejja wkoll ħidma dwarhom. Filwaqt li sema minn għandhom il-Prim Ministru appella lill-istudenti biex jibqgħu attivi f'din id-diskussjoni u oħrajn, hekk kif il-Gvern hu determinat li jibqa' jmexxi l quddiem aġenda riformista li ma tikkuntentax bl-status quo jew b'dak li ksibna tal-lum. Fil-fatt irrefera l-isfida li wieħed isib meta jipprova jbiddel ċerti prattiċi inklużi fil-qrati u qal li minkejja dan wieħed irid ikollu l-kuraġġ li jidħol għall-bidla. Il-Prim Ministru kien akkumpanjat bil-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Byron Camilleri, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard, is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Buttigieg u s-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Kita Zopparditanti.